Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jaħdem biex tissedda s-solidarjetà Ewropea u jkun hemm bidla fil-ħidma tal-Unjoni Ewropea minħabba l-COVID-19. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Mario De Marco sostna li la darba jkun approvat il-Baġit Ewropew għall-ġlieda kontra din l-imxija, il-Gvern għandu juża il-fondi biex jgħin il-ħaddiema u l-setturi kollha. Mill-Baġit Ewropew jara x'inhuma l-aħjar inċentivi u programmi li għandu jdaħħal biex minissa stess ninċentivaw ir-riċerka u l-innovazzjoni għall-industrija ta' għada. Tieni nett, juża l-fondi Ewropej biex isostni s-settur privat u l-inzjattiva privata biex dak li nbena ma jinterifx. Tielet punt. Jinnegozja għall-Baġit Ewropej għal-Malta għas-seba' snin il-ġejjin biex fih jkun hemm il-mekkaniżmu kollu meħtieġ li jingrana l-ekonomija tagħna mibnija fuq il-ħila tan-nies. Raba' jassigura li l-fondi Ewropej jintużaw u jkun hemm level playing field biex ħadd ma jibqa' lura. Il-kelim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi sostna li l-politika għandha tħares l-ħtiġijiet taċ-ċittadini u mhux tal-individwi u li f'dan l-istadju jeħtieġ li jittieħdu deċiżjonijiet siewja fejn l-interess ikun biss il-poplu. Minaħa tagħha l-MP Roberta Metsola qalet li ma jistax ikollna ġustizzja soċjali jekk xi ħadd jitħalla barra u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta proposti li jħarsu lil kulħadd. Ma jistax ikollna solidarjetà effettiva mingħajr ġustizzja soċjali, ma jistax ikollna ġustizzja soċjali jekk xi ħadd jitħalla barra. Din hija l-politika tal-Partit Nazzjonalista kemm fil-Gvern kif ukoll fl-Oppożizzjoni. Hija qalet li l-Partit Popolari Ewropew adotta l-pakkett ta' solidarjetà fejn saret talba ta' 50 biljun euro oħra biex jingħataw fil-ġlieda kontra il-coronavirus. L-MP David Casa tenna li l-Partit Nazzjonalista fl-Unjoni Ewropea qed jaħdem biex dan il-font jingħata għax wara kollox dan il-font jekk użat tajjeb mill-Gvern se jgħin lis-setturi kollha. Jgħin lill-Gvern ġiet fiż-żieda li għandhom fin-nefqa biex ikunu salvagwardjat l-impjiegi. Minaħa tagħha d-Deputat Nazzjonista Kristi De Bono kellima l-investiment ekonomiku sostniet li l-Oppożizzjoni se tkompli l-ħidma biex il-ħaddiema Maltin u Awċin ma jitilfux l-impjieg tagħhom. Kull post ta' xogħol li jintilef illum ifisser żmien mitluf għada, pitada, meta nkunu qegħdin nerġgħu nistartjaw il-magni. Dan huwa messaġġ li jrid jinftiehem minn kull gvern inkluż ta' pajjiżna. Hija qalet li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun x'prun biex lejn Malta jinġib pakkett finanzjarju mill-aqwa mill-fondi Ewropej li se jkun hemm disponibbli.